tlesta xogħol ta' tisbieħ fuq l-assa ta' Marsal Fornawdex b'investiment ta' 130,000 euro. Dan ittransforma l-assa minn waħda mitluqa għall-aħħar għal waħda moderna u tal-ogħla kwalità. Il-Ministri Byron Camilleri u Clint Camilleri, flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa, żaru l-post u esprimew sodisfazzjon għal kif ix-xogħol li sar jikkumplimenta wkoll l-investiment li reċentament sar fiż-żona turistika li ffrekwentata minn eluf ta' persuni. L-assa issa se tkun aċċessibbli għal persuni b'diżabilità grazzi għal faċilitajiet ġodda li kienu parti mill-proġett. Dan ikkumplementa wkoll il-viżjoni tal-Gvern għal aktar pulizija fit-triq u l-Korp tal-Pulizija qed jistudja kif jista' juża l-proprjetajiet tiegħu aħjar. Sar investiment ta' 130,000 li ser jgħin mhux biss jopera il-Korp tal-Pulizija iżda wkoll ikun hemm servizzi anċellari, inkluż dak tal-Community Policing, sabiex fi żmien li ġej jkun binja minn fejn jista' jopera u anke bħala korp ikun jista' jagħti servizz aħjar lir-residenti Ewġin. Il-Ministru Clint Camilleri qal li dan il-proġett ifisser titjib fl-ambjent fejn jaħdmu daw il-pulizija u kif proġetti tal-Gvern għandhom jikkunsidraw ukoll rinnovar u manutenzjoni f'binjiet li jagħtu servizz kruċjali lill-pubbliku. Daqstant inħarsu l-qoddim għal aktar investimenti kif ukoll bdejna d-diskussjonijiet sabiex jiġi introdott għall-ewwel darba f'Għawdex il-Community Policing li nemmen li għandna nibdew propju minn din iż-żona sabiex naraw aktar preżenza ta' pulizija fost il-komunità kif ukoll nsalvagwardjaw l-interessi ta' residenti propju ta' diż-żona. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li dan kollu huwa parti minn strateġija għall Korp tal-Pulizija li tħabbret ftit ilu. Din l-istrateġija aħna kommessi li l-pulizija tagħna nipprovdulhom l-aħjar mezzi biex jaħdmu bihom. U ċertament il-post minn fejn operaw fih ċertament li jrid ikun tal-ogħla kwalità. Dan il-mod nassiguraw li n-nies tagħna jipprovdu l-ogħla servizz b'motivazzjoni. Fuq kollox il-pubbliku, il-klijenti tagħna jixirqilhom ukoll li meta jiġu bżonn il-pulizija daw ħajsibu il-post li jilqagħhom.